Natura Maltija. Hawn ċertu kalma fl-arja. In-nida qed tifforma fuq wixx l-ilma. Din il-gallot żgħir ħarġet fit-tex l-ikel. Waslet mill-Afrika u waqfet f'dawn il-gżejjer biex tistrieħ għal ftit jiem. Id-destinazzjoni aħħarija hija l-Ewropa biex tbejjed. Dan hu vjaġġ twil ħafna, teluf ta' kilometri li tirrepetih kull sena. Qed tfittex għall-insetti li hawn fl-ilma u t-tajn bħal brimp u dut irqiq. Mingħajr tbatija tgħaddi qalb ħafna skuk, tibbilanċja u taqbes minn wieħed għal ieħor. Il-postijiet fejn dan l-asfur protett u oħrajn bħalu jgħixu qed jonqsu b'mod allarmanti. Kemm fl-Ewropa u kemm fl-Afrika. Il-ħtieġa tal-protezzjoni tal-ambjent naturali hija kruċjali. Is-swaba tas-saqajn huma partikolari, twal ħafna u miftuħin. Dan hu eżempju ċar tal-proċess tal-evoluzzjoni li ħafna drabi jieħu eluf ta' snin, fejn speċi tibda tevolvi biex tadatta aħjar għall-ambjent li tgħix fih. Dawk l-individwi bis-swaba tas-saqajn itwal minn ta' safar oħra kellhom aktar ċans li jgħixu, għax setgħu jimmanuvraw aħjar fuq it-tajn u l-ilma. B'hekk kellhom aktar ċans li jipproduċu frieħ bl-istess karatteristiċi biex ma' żmien il-gallot żgħir ħassura li għandu llum.